It-tnaqqis tal-burokrazija tibqa' priorità assoluta ta' dan il-Gvern. Kien dan il-messaġġ ċar li wassal il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt li ddiskuta l-andament ekonomiku tal-pajjiż. Il-burokrazija hija waħda mill-aktar fatturi li jeddu l-ħolqien tax-xogħol sostna l-Prim Ministru. U għalhekk huwa importanti li l-poplu Malti jieqaf jiġġustifika n-nuqqasijiet u jaħdem fuq miżuri konkreti favur it-tnaqqis tal-burokrazija. Il-Prim Ministru semma l-qrati Maltin u l-qasam tas-saħħa bħala eżempji ewlenin fejn hemm bżonn ta' aktar effiċjenza. Ma kienux biss il-problemi li qed jaffaċċja l-pajjiż fejn tidħol burokrazija li semma Joseph Muscat, iżda foka fuq is-soluzzjonijiet. Qabel xejn semma l-bżonn ta' persuna li taħdem b'mod metodiku ma taċċettax skużi fejn tidħol il-burokrazija. Kien għalhekk li nħatar Michael Falzon bħala kummissarju għas-simplifikazzjoni amministrattiva u tnaqqis tal-burokrazija. Il-Prim Ministru qal li hemm bżonn li ħaddiema fis-settur pubbliku jkunu mħeġġa jissuġġerixxu tibdil għall-aħjar. Joseph Muscat qal li sabiex il-Gvern ikompli joħloq ix-xogħol qed jittieħdu miżuri essenzjali bħall-espressjoni ta' interess fuq oqsma bħal shipbuilding u l-hatchery. Il-Gvern qed jagħmel mezz biex kuntratti ġodda għal ħaddiema ma joffrux kundizzjonijiet ta' xogħol prekari. Madankollu l-Prim Ministru sostna li hemm min qed jipprova jsib mezzi kif xorta jħaddem nies f'kundizzjonijiet ħżiena. Min qed jagħmel hekk sostna l-Prim Ministru Joseph Muscat qed jilab man-nar. Diġà qed nisma' imma wkoll kumpaniji li qed jippruvaw jsibu toqob ġodda. U hawnhekk rid nagħtihom twissija. Tfittxu kemm tfittxu minn fejn toħorġu minnha l-affari, aħna ħnerġgħu nsodduhom dawk it-toqob u nagħlquhom. Għax aħna rridu li l-ħaddiema jingħataw kondizzjonijiet tajbin. Jiġifieri jekk hemm min ra fil-qasam tas-security tal-care workers, dawn l-affarijiet kollha. Kull min ra ir-regolament il-ġodda li qegħdin ngħidu li biex tieħu kuntratt mal-gvern trid tosserva. Kull min qed jipprova jsib loopholes biex jerġa' jdaħħal il-prekarjat mill-bib ta' wara, ngħidlu oqgħod attent għax qed tilab man-nar. Id-determinazzjoni tal-Gvern li naqqas il-kontijiet tad-dawl u l-ilma b'25% għandu jgħin fabbriki u negozji jinvestu flushom f'pagi aħjar għal ħaddiema. Ma setax jonqos li l-Prim Ministru jitkellem dwar iż-żgħażagħ. Fil-fatt ħeġġiġhom jinteressaw ruħhom f'karriri bħal manifattura għaliex il-bżonn ta' xogħol f'dan is-settur huwa qawwi. Joseph Muscat żied jgħid li l-Employability Index għandu jgħin biex iż-żgħażagħ jiddeċiedu liema karriera jridu jaqbdu b'aktar sens u għaqal.